qari mill-Evanġelju ta' San Matteo. Dakinhar Ġesù ħareġ mid-dar u mar f'xatt il-baħar u għad bil-qiegħda hemm. Unġabru madwaru folol hekk kbar ta' nies li kellu jitla' fuq dajsa u jinżel bil-qiegħda fiha. U n-nies għadu l-koll wieqfa' fuq ix-xatt. U beda jkellimhom fuq bosta ħwejjeġ bil-paraboli. U qalilhom: darba wieħed bidwi ħareġ jiżra. Huwa jiżra xi żerjat waqgħu mal-modija. Ġew l-għasafar u naqruhom. Oħrajn waqgħu fart kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malajr nibtu għax il-ħamrija ma kienx fonda. Iżda mbagħad telet ix-xemx u nħarqu u nixfu għax ma kellhomx eruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħonoqhom. Imma oħrajn waqgħu fart tajba u għamlu l-frott min 100, min 60 u min 30. Min għandu id-nejn ħajisma. Kemm int realistiku mulej, kemm tafna tajjeb, kemm tafhom sew li dewwa tagħna, il-problemi li rridu nirbħu, ir-reżistenzi li nofru aħna stess. Mulej, ġa għandi ħafna x'nikkumbatti minn barra. Hemm il-ħażin li jfittex jisraq li kelmtek minn qalbi biex ma nagħtix ħsieb, ma nilħaqx nifhimha. Ma tilħaqx issawwar li mġibti. Hemm l-awċ li jiġi fuq it u l-ħajt imsejkna. Hemm dawk li ħabtuni minħabba kelmtek u malajr ifixkluni. Avolja nkun smajtek minnu fiħu bil-ferħ. Hemm hemm ukoll problemi li noħloq jien mulej. Hemm l-inkwiżejja tal-ħwejjeġ tad-dinja u l-ġibda żejda l-art u għall-kulmu tagħha. Li ma jħallux kelmtek tagħmel frott fija u bija. Dan kollu mulej joffrilek ambjent ostili, widda mtarxa, art mimlija xewk u reżistenzi. Mulej, ejn inoffrilek art tajba minnaħa tiegħi biex kelmtek kun tista' tidher fil-qawwa ħallieqa fejjieda u qaddisa tagħha. Ħlej twis rikkezzi mulej. Tellef twis frott bnin bi żvantaġġ għal kulħadd. Ħbej twis il-kapaċitajiet tiegħek li rrid turi fija. Aħfirli mulej u ġeddidni. Ejni impatti u nrott. Mulej, jekk illum tistaqsini x'iridek tagħmilli, inwieġbek bla tlaqliq li ma noħnoqx kelmtek fija, li ma nkunx ingrat miegħek, li ma nkunx fħali f'ġidek. Allimni mulej, inżomm il-kalma tal-moħħ, il-paċi tal-qalb, meħtieġa biex nisma' kelmtek bi profitt, b'rispett veru, b'mod li tagħmel ħafna frott.